Isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Mulli nixtiequ nagħmlu għatta fidi partikolari llum. Fil-bidu ta' din in-novena l-Ispirtu Santu, fil-bidu ta' din il-mixja lejn jum il-Pentekoste, lejn jum it-tiġdid tal-qalb, tal-moħħ, tal-ħajja tagħna. Qegħdin ukoll f'post partikolari Marjan hija festa llum ta' Marija meta dderet f'Lourdes f'Fatima bil-messaġġ ta' penitenza, bil-messaġġ ta' talb. Qegħdin hawn mulej miġburin wara żmien ta' assenza minħabba restrizzjonijiet fil-preżenza tiegħek biex nadurawk, inqimuk, biex nitolbu għalina bħala saċerdoti, biex ninterċedu għal merħla li inti avvajtinna. Spiritu qaddis li ħlaqtna, ejja li l-moħħ dawlinna, imla bil-grazzja tiegħek il-qlub li jint ħlaqtinna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna, għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int lit il-leminija, tal-missier minnu mwiet, fik blerf l-ilsna monija. Ixel id-dawl is-sensi,
kebbes il-qlub bl-imħabba u saħħaħ dan ġisimna mill-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm il-ladu lilna fi slim ħenjin, mexxina int biex nibqgħu mid-deni meħlusin. Għamel insiru nafu bik lill-missier u l-ibnu li fik spirtu li tqaddes bla nifqu dejjem nemnu. Glorja lill-missier l-liben li qam minn bejn l-wiet li spirtu faraġġ tagħna għal dejjem fis-smawiet. Amen. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-missieru lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Illum Fader Brian, kappillan ta' Kerċem, ħajwaslinna messaġġ ieħor mill-eżortazzjoni tal-Papa fuq San Giuseppe. Tajjeb, hekk illum imiss il-5 kapitlu ta' din littra apostolika li naħseb li kollha hekk rajnija meta ħareġ għall-Papa, però li kull xahar qegħdin nirriflettu ftit dwarha. Littra apostolika Patris Corde li kif nafu qed tfakkar il-150 sena mid-dikjarazzjoni ta' San Giuseppe bħala il-patrun tal-Knisja Universali. U forsi anke biex hekk nifriskaw ftit il-memorja tagħna dwar din littra. Fl-ewwel kapitlu rajna lil Giuseppe bħala missier maħbub. Fit-tieni kapitlu Giuseppe dak il-missier fil-ħlewwa. Imbagħad fit-tielet kapitlu Ġesu għaw Giuseppe huwa muri lilna bħala il-missier fl-ubbidjenza. U fir-raba' kapitlu li dwaru rriflettejna x-xahar ieħor Giuseppe dak il-missier illi jilqa' il-missier akkoljenti. Fil-5 kapitlu li dwaru ekser nirriflettu ftit il-lejla, il-Papa jagħtih it-titlu ta' missier ta' kuraġġ kreattiv. Kuraġġ kreattiv. Huwa hekk kapitlu sabiħ ħafna għaliex anki żgur li jikkonċerna jmiss il-kull wieħed minnha. Għax żgur li l-kol kemm aħna niġu f'sitwazzjonijiet fejn ma tkunx taf se taqbad tagħmel. U quddiem diffikultà wieħed jista' jistalla, jippanikja, jinfixel. U allura kif jgħid il-Papa nerħu u nabbandunaw kollox, wieħed jista' jagħmel dik l-għażla. Min-naħa l-oħra quddiem sitwazzjoni diffiċli nistgħu nimtlew
b'dan li il-Papa qiegħed isejjaħlu kuraġġ kreattiv. U xi kultant huwa minn mumenti bħal dawn illi joħorġu minn ġofina riżorsi illi forsi qatt ma ħsibna illi għandna. U hawnhekk f'din l-ittra apostolika mbagħad il-Papa jpoġġi qudiemna eżempji sbieħ ta' kuraġġ kreattiv fil-ħajja ta' San Giuseppe. Giuseppe li jasal Betlem ma jsibx post fejn Marija twellet it-tarbija. U l-Papa jistaqsej imma għaliex Alla ma ndaħalx hu b'mod dirett u ċar. Le, iħalli fil-kuraġġ kreattiv ta' San Giuseppe biex dan isib post, biex ħin isib dak il-post jirranġa dik l-istalla biex issir post illi fih tista' tilqa' lit-tarbija. U dan l-istess kuraġġ kreattiv ta' San Giuseppe jerġa' jidher qudiemna fil-periklu imminenti ta' Erodi. Ikun Giuseppe illi kif jgħid il-Papa jorganizza l-ħarba. Jorganizza l-ħarba lejn l-Eġittu. Giuseppe jekk huwa dak illi permezz tiegħu Alla qiegħed jieħu ħsieb il-bidu tal-istorja tal-fidwa. U allura mbagħad il-Papa jistieden anki lilna biex anki aħna ma naqtgħu qatt qalbna. Ma naqtgħu qatt qalbna quddiem kull muntanja li naraw qudiemna. Għaliex Alla dejjem isib mod kif iwetta il-pjan tas-salvazzjoni tiegħu. Il-ħaġa essenzjali li rridu nżommu f'qalbna hija dik li l-Papa jsejħilha il-fiduċja fil-providenza. Il-fiduċja fil-providenza. Ma naqtgħu qatt qalbna imma bl-istess kuraġġ kreattiv li kellu Giuseppe u bil-fiduċja fil-providenza nistgħu nelbu dak kollu illi hekk f'diversi mumenti fil-ħajja tagħna forsi jkunu jidhru tqal wisq. U l-Papa hekk jgħid imbagħad f'dal-kapitlu frażi vera sabiħa din nara jekk xi drabi Alla jidher li mhux qed jenna dan ma jfissirx li telaqna waħedna imma jfisser li qed jafda fina. Qed jafda f'dak li kapaċi nipproġettaw, nivvintaw aħna. Naturalment, basta faqda miegħu, basta ftelqa ta' fiduċja fih. U hawnhekk iġib l-eżempju tal-Vanġelu fejn kollha nafuha dik il-ġrajja ta' dak il-matub illi biex wasluh quddiem Ġesu kellhom iniżluh mill-bejt. Ara x'kuraġġ kreattiv quddiem problema li sabu ma' wiċċhom meta ma setgħux iresqu lil dak il-marid quddiem Ġesu. Il-Papa jgħid id-diffikultà li sabu ma waqfitx ir-rieda qawwija tagħhom li lil dan il-matub iwassluh quddiem Ġesu. U allura Ġesu jaraf il-fidi kreattiva li bija dawk l-irġiel fiċċew
li jġibulu qudiemu lil dan il-ħabib tagħhom li kien marit. U wara dan l-eżempju hekk tal-matub, imbagħad il-Papa jerġa' jpoġġi qudiemna l-Giuseppi u jidħol f'dat dettalji tant sbieħ jgħid tara Giuseppi meta spiċċaw fl-Eġittu. Żgur li riedu isibu dar fejn joqogħdu, riedu jieklu, u allura Giuseppi rid jara minn fejn se jdabbar lira. U din il-familja ta' Ġesu, Marija u Giuseppi spiċċaw bħal ħafna ħutna migranti. U hawnhekk propju hawnhekk il-Papa jistqar li San Giuseppe huwa ta' bilħaq patrun speċjali għal dawk kollha li jkollhom iħallu arthom minħabba l-gwerer, minħabba l-mibeda, minħabba l-persekuzzjoni, minħabba l-faqar. Imbagħad lejn it-tmiem ta' dan il-kapitlu, il-Papa jidħol f'dettall ieħor interessanti ħafna jgħid fit-tmiem kull ġrajja li tara lil Giuseppi bħala il-protagonista. L-Evanġelju jgħidilna li hu iqum jieħu miegħu it-tifel u l-ommu u jagħmel dak li ordnalu Alla. U jkompli jgħidilna propju f'dan il-pjan tas-salvazzjoni ma tistax tifret liben mill-omm. Liben mill-omm. Dik li l-Papa jsejħilha dik li mxiet il-qudiem fil-pellegrinaġġ tagħha ta' fidej, dik li żammet bil-fedeltà l-għaqda tagħha ma' bina sas-salejb. U allura l-Papa mbagħad idur fuqna u jagħmlilna din l-istedina. Għandna dejjem nistaqsu lilna nfusna. Jekk aħniex nipproteġu, araw kemm sabiħa din ta', jekk aħna ħniex nipproteġu bħelitna kollha lil Ġesu u lil Marija, illi b'mod misterjuż ġew fdati fir-responsabbiltà tagħna, fil-għożża tagħna, fil-ħarsien tagħna. Għax din hija hekk xi ħaġa tant sabiħa x'in tiftakar illi Alla jsir bniedem, jieħu għada ta' djufija kbira, jsir bniedem dgħajjef. U allura jiġi bżonn ta' Giuseppi biex jiddefendih, biex jipproteġih, biex jieħu ħsiebu, biex irabbih. Alla jafda f'Giuseppi, anke l-Madonna tafda f'San Giuseppe. Għax fih issib lil dak illi mhux biss ħelisa mill-perikli, imma ssejb f'Giuseppi dak illi ipprovda għalija huwa t-tifel. U allura huwa f'dan is-sens li San Giuseppe ma jistax ma jkunx il-ħarries tal-Knisja. Għaliex il-Knisja qiegħda tissokta tkun illum il-ġisem ta' Kristu fl-istorja. U fl-istess waqt fil-maternità tal-Knisja hemm moħbija il-maternità ta' Marija. U allura hekk il-Papa jurina kif Giuseppi meta jissokta jħares lill-Knisja
qiegħed jissokta jħares lit-tifel u l-ommu. Mbagħad ikompli jgħid lilna, u anki meta aħna nħobbu l-Knisja, aħna nkunu qed nissoktaw inħobbu lit-tifel u l-ommu. Mbagħad hekk fl-aħħar paragrafu ta' dan il-kapitlu, il-Papa jurina kif fil-prattika għandna nħobbu lill-Knisja llum. U x'inhi din il-prattika? Il-Papa jgħidilna billi nħobbu il-fqar ta' żmienna. Kull ma għamiltu mal-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Dan it-tifel li Giuseppe tant ħaħsieb illum jidher fil-imwarrab ta' żmienna. Hekk il-Papa jgħid kull min huwa fil-bżonn, kull fqir, kull batut, kull moribond, kull barrani, kull ħabsi, kull marit. U allura San Giuseppe li ħaħsieb lil dak it-tifel illum għadu jieħu ħsieb lil dawn kollha li forsi jidhru mwarba minn kulħadd. U allura hawnhekk il-Papa ipoġġi l San Giuseppe isejjaħlu il-protettur, il-ħarries ta' dawk fil-bżonn, tal-eżiljati, tal-maħqurin, tal-foqra, tal-moribondi. Mbagħad propju l-aħħar sentenza ta' tal-kapitlu il-Papa juri lilna xi dmejr kbir għandna li bħala Knisja inħobbu l-ewwel u qabel kulħadd lil dawk li huma fl-aħħar post. Għax wara kollox Ġesu ippreferihom u Ġesu identifika ruħu magħhom. Hekk hija allura fit-tmiemek ta' din ir-riflessjoni fil-preżenza ta' Ġesu u anke ta' Marija nitolbu llum hekk illi bħal San Giuseppe nimtlew b'ħafna kuraġġ kreattiv u b'ħafna mħabba. Nitolbu l-Mulej Ġesu dan ir-rigal tal-kuraġġ kreattiv illi tant ikollna bżonnu kemm b'mod personali u forsi, anzi mhux forsi, anke bħala Knisja, b'mod speċjali f'dan iż-żmien ta' pandemija fejn forsi dak kollu li konna għaddejjin bih, dak kollu li bnejna, naraw li kollox iġġammja, kollox wieqaf u rridu naraw b'ħafna kuraġġ kreattiv kif se nerġgħu nistartjaw il-magni tal-ħidma tagħna. Nitolbu hekk il-Mulej Ġesu llum bl-interċessjoni ta' Marija u ta' Giuseppe dan il-kuraġġ kreattiv. U nitolbuh illi iżid fina ħafna mħabba lejn il-Knisja, b'mod speċjali lejn dawk li huma l-aktar imwarba fis-soċjetà tagħna.
naħseb li mhux f'kombinazzjoni li illum qegħdin nirriflettu fuq din il-kwalità tal-qalb ta' San Giuseppe, il-kuraġġ kreattiv. Kemm għax qegħdin nibdew in-novena tal-Ispiritu Santu. U naħseb li huwa wieħed mill-iktar doni li jidhru tal-Ispiritu Santu, d-don tal-qawwa. Illi der b'mod speċjali u xek fl-ewwel momenti wara l-qawmin ta' Ġesu fil-Knisja ta' Ġerusalemm. Kif ukoll naħseb li wastedina għalina għal kull wieħed minna f'dan il-moment kif semmilna Father Brian fejn it-tentazzjoni li nibqgħu magħluqejn, it-tentazzjoni li nibqgħu nagħmlu dak li dejjem konna nagħmlu, it-tentazzjoni li hemm barra m'għandhomx moħħna iktar, tentazzjoni li dawk li kienu jiġu issa naqsu sewwa, tentazzjoni wkoll anki dak li qed jiġri f'dawn il-ġranet f'pajjiżna. Dawn it-tentazzjonijiet kollha jaħbtu jaqtolna qalbna. U allura naħseb illi verament għandna bżonnu dan id-don tal-Ispiritu Qaddejs, id-don tal-kuraġġ kreattiv. Naħseb illi minn barra li huwa don tal-Ispiritu Santu, dan id-don tal-qawwa, u wkoll sejħa illi jagħmlilna l-poplu ta' Alla. Sejħa li n-nies tagħna qegħdin jagħmlulna. Ġesu u Marija, kif qalilna Father Brian, mhux biss rridu nieħdu ħsiebhom, mhux biss rridu nħarsuhom, mhux biss rridu nwassluhom, imma ċerti illi kulħadd għandu bżonnhom. Anki n-nies tagħna stess li ma jħossux forsi b'mod daqshekk espliċitu il-bżonn tagħhom, imma kulħadd għandu bżonnhom. U allura n-nies tagħna stess, is-sitwazzjoni li qed ngħixu minnha nfisha minn barra dan id-don tal-Ispiritu Qaddejs, is-sitwazzjoni ta' pajjiżna stess hija sejħa għal kull wieħed minna biex nirreaġixxu jew aħjar nikkreaw modi ġodda, noħolqu modi ġodda b'dan il-kuraġġ, b'din it-tama, b'din il-fiduċja. Kif Ġesu u Marija, kif il-Vanġelu jista' jiġi gawdowt minn nies tagħna. Kif tafu intom fil-jum ta' Pentekoste se nippruvaw inwasslu u naqsmu flimkien il-pjan pastorali għas-sena li ġejja, illi se jikkoinċidi wkoll mal-ħsieb tal-Papa għas-sena li ġejja dwar is-sitwazzjoni tal-Knisja, is-sitwazzjoni tal-Knisja fid-dinja. Ekku għalhekk naħseb il-lejla quddiem Ġesu permezz tat-talba tal-għasar li ser ngħidu flimkien, ejjew nitħeġġu biex nitolbuh lil Mulej ħalli jimlina bl-ispirtu tiegħu, dan l-ispirtu ta' qawwa kreattiva, dan l-ispirtu ta' kuraġġ kreattiv. Ejjew nemnu, ejjew inkunu konvinti illi d-dinja għandha bżonna. Id-dinja għandha bżonn Ġesu, għandha bżonn Marija, u allura għandha bżonna, għandha bżonn tal-Knisja. Ew nitolbu lil Mulej biex jagħtina din il-qawwa, dan il-kuraġġ, din il-kreattività. Biex aħna wkoll flimkien mal-poplu ta' Alla inħallu l-ispirtu, inħallu l-kelma tagħmel il-mixja tagħha kif qegħdin nisimgħu mhux hekk f'dawn il-ġranet fl-Atti tal-Apostli. Il-kelma li minnha nfisha hija il-protagonista għax fija nfisha għandha l-qawwa, iżbuħija, it-tjubija li tiġbed, tibbotta, tmexxi, taqqad, tifret. Jew nitolbu lil Mulej biex jagħtina dan id-don tal-Ispiritu Santu. Nixtieq ukoll f'dan il-mument qabel ma nitolbu nfakkarkom li bħallum 8 ijiem
ninġabru l-katedral biex inġeddu l-wedijiet saċerdotali tagħna u flimkien inwedu lill-Alla l-għotja tagħna għal sena oħra sakemm nerġgħu għal darb'oħra niltaqgħu biex inġeddu dawk il-wedit li għamilna fl-ordinazzjoni tagħna. U bil-wifqa biex nitolbu flimkien it-talba tal-Għasar. U Alla ejjeħ l-isni. Glorja l-Missieru lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Alleluja. Be
għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Alleluja. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan. Biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Jinżel mill-muntanji islim lil-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. U jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu. Jisalva l-fqajrin u jrażżan min jakkisom. ħajdum kemm iddum ix-xemx, kemm idum il-qamar minn żmien għal żmien. Jinżel bħax-xita fuq ir-raba maħsud, bħal-ħalba xita nistaq l-art bil-għaġġ. Tħaddar fjiemu bil-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Jisaltan minn baħar sa baħar, mixmara sa tħur fl-art. Quddiemu jitbaxxew l-edewwa tiegħu, dawk li huma kontrih it-trab jilaqu. Ta' Tarsis u tal-Gżejjer, ta' Xeba u ta' Saba u Tjiet iġibulu. Iqimuh is-slaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Alleluja. Bih jitbirku il-ġnus kollha tal-art. Alleluja. Għaxu jeħles lil-fqir li sejjaħlu u l-imsejken li m'għandux min jgħinu. Jeħlisom mill-qer u mill-moħqrija, demmhom għażiż quddiem għajnejh. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu. Ikun il-frott tiegħu bħal Libanu, iħaddru l-uċuħ bħal ħaxix tar-raba. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha issejħulu ħieni. Imbirek għal dejjem l-isem imsebbaħ tiegħu, timtela l-art kollha bis-sebħ tiegħu. Amen, amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art. Alleluja. Ġesu Kristu u dak li kien fl-imoddi issa u għal dejjem. Alleluja. Niżżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox, li jint u li kont, tal-li ħadd il-qawwa l-kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus kollha mtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek. Wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twarrab il-barra dak li jixli l-butna li lejlu nar jixlihom quddiem Alla minn tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-saħħa ta' demm il-ħaruf u bis-saħħa tax-xhieda li taw.
u xejn ma użżow ħajjithom. Ħadu saħansitra il-mowt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tamru fihom. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu Kristu da. Alleluja. Mill-ewwel Rittra ta' San Pietru. Kristu mid-darba minħabba d-nubiet. U li hu ġust miet għall-inġusti biex iressaqhom lejn Alla. Kien moti għal-mewt fil-ġisem imma għal-ħajja fl-ispirtu. U issa salva lilkom ukoll, mhux għax tnaddaf il-ħmiex tal-ġisem, imma xi talba lil Alla ħieġa minn kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin ta' Alla u għandu taħtu is-setat u l-qawwiet tal-anġli. Id-disċipli ferħu alleluja, alleluja. Alleluja. Meta raw lil-mulej glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. In-niket tagħkom qatt jitbiddel ferħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jeħodulkom. Alleluja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvator tiegħi. Għaxu xetajnek fuġġu tal-qattija. Kristu bir-rida tal-Missier huwa l-pedament tat-tama kollha tagħna u tal-qawmien tal-imwiet. Nuruh il-ferħ tagħna u nitolbuh. Mulej Ġesu, int ħadt fis-santwarju bis-saħħa ta' demmek u tal-qawmien tiegħek.
بالقوا من تيك واتقت الدشيب اللي في الفيدي وبعتهم في الدنيا. بالقوا من تيك طايتنا اسلام ورجعت خببنا مع الله. بالقوا من تيك فيقت المعطوب هدين البيب الصبيح تالتمبيو. انت الاول فصداوك لرقدوا الرقدة الموت ورجعوا قاموا. فسكيت نعملوا الطال بيرسوناليتانا. السيرنا ينتي باسمه تقدس اسمك تجي صارت نعملك مرتين تقسم لك العيد خبزنا في كل يوم مثلنا اللومة ازدهلسنا الدنيا U Alla, int li seħibt il-poplu tiegħek fil-fidwa li tajtu, għamel li nifirħu dejjem bil-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li juwallaw miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. U Alla, int li għallimt l-qaddija tiegħek bid-dawl tal-Ispirtu Santu, għatina li niggustaw fl-istess spirtu kull ma hu sewwa u ngawdu l-faraġġ tiegħu bi Kristu Sidna. Ngħidu nikkonkludu talba qabel il-barka li kiteb il-Papa felu l-eżortazzjoni apostolika talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll, speċjalment aħna s-saċerdoti, u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu għal-benefatturi tagħna s-saċerdoti, għal dawk li jitolbu għalina, għal dawk li jieħdu ħsiebna b'xi mod jew ieħor, dawk li huma sosten għalina. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistriħu ma fil-paċi. It
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Faħru l-mulej bil-kelmiet ikun imbirek Alla, birek l-isem imqaddis tiegħu, birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, birek id-dem għażiż tiegħu. Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-Artal, birek l-Ispirtu Santu Paraklitu, birka l-birom Alla Marija Santissima, grata konċizzjoni tagħha fis-sema, il-ġnuhom, San Giuseppe Parus kassismu tagħha, birek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu. L-adorazzjoni issa li jmiss ix-xahar id-dieħel ser tkun fil-Knisja tal-Fontana u ssir fjum il-qdusija saċerdotali, però l-ħin ħajkun fil-5 mhux fl-4 kif hemm fil-programm.